L-autorità tal-Ippjana ha approvat il-permess ta' Centrelink Project li għandu l-għallina għas traffiku fi zona ċentrali tal-pajis. Il-proġett ġi approvat bit-min voti kontra tlieta f-seduta maratona u imqanqla li damet għaddej għal fuq minn ħames sigħat u li fija tkellmu aktar minn 30 ruħ kemm favur u kontra l-proġett. Il-laqa bdiet bi prezentazzjoni mill-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta l-inġinier Fredrika Zoppardi spjega li l-proġett jinkludi l-bini mill-ġdid u t-titjib tar-rotta ta' toroq ewlenin lejn il-bypass tal-Imrieħel u roundabout fil-bidu tat-tela tas-saqqajja f'Taqali. Qal li bħalissa hemm ammont kbir ta' traffiku li qed jgħaddi mill-qalba ta' ħattart. Spjega li fl-2006 ġi ppreżentat pjan li kien anke approvat mill-Kummissjoni Ewropea fejn ġew identifikati interventi bżonjużi li għandhom isiru fil-pajjiż biex titjib il-kwalità tal-infrastruttura. L-inġinier Zoppardi qal li dan il-pjan kien identifika wkoll il-problema f'ħattart. Qal kif is-siġar l-antiki li hemm bejn il-Kappella tal-Vittorja saħdejn it-tela tas-saqqajja mhux se jinqalgħu ħlief artlieta u li minflokhom se jitħawlu 125 siġra. Qal li dawn se jiżdiedu mat-tul kollu flimkien ma' korsija ċiklisti. Huwa preżenta statistika fejn spjega kif sas-sena 2030 biex sewwi jinżel mir-Rabat sa ħattart se jibda jieħu aktar minn satejn fuq kollox sostna li dan il-proġett se jinqas l-emissjonijiet fl-arja fl-inħawi. Huwa temm jgħid li dan il-proġett se jinqas il-ħin tal-ivvjaġġar b'50% u se jieħu 57% anqas art agrikola minn dak li kien propost 13 il sena ilu. Zoppardi għamel ukoll referenza studju tal-ekonomista Gordon Cordina li wera li dan il-proġett se jagħti lura lill-ekonomija 16 il-euro għal kull euro li l-gvern se jinvesti fih. Waqt il-preżentazzjoni tiegħu il-pulizija kellha tintervjeni diversi drabi biex is-sikket persuni li bdew jinterrompu l-preżentazzjoni. Tul il-laqa intervjenew ukoll bosta membri tal-pubbliku li tkellmu favur u kontra dan il-proġett. Preżenti kien hemm ukoll id-deputati nazzjonalisti Jason Zoppardi u Simon Busuttil b'dan tal-aħħar ħareġ għat-tabla ħabel kontra l-proġett għax skontu l-proġett mhux se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies iżda se jitfaħħa lura. B'reazzjoni għall-approvazzjoni tal-proġett il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li wara 13-il sena fuq l-ixkaffa issa wasal il-mument biex fil-ġimgħat li ġejjin jibda jitwettaq dan il-proġett li se jagħti kwalità ta' ħajja ħjar lir-residenti ta' ħattart ħall-Balzan Birkirkara u eluf ta' persuni oħra li ta' kuljum jużaw din ir-rotta ewlenija f'Malta. Qal li qed iħares il-quddiem biex fil-ġimgħat li ġejjin il-kuntratturi jibdew ix-xogħol meħtieġ u talab biex il-ħidma ssir bl-akbar attenzjoni u bl-inqas impatt fuq dawk kollha li jgħixu jaħdmu jew jivvjaġġaw f'dawn l-inħawi. Temm jgħid li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jinvesti biex l-infrastruttura tat-trasport f'pajjiżna tagħmel qabża kbira l-quddiem fil-kwalità u fl-effiċjenza sabiex tilħaq b'mod sostenibbli ħtiġijiet u l-aspirazzjonijiet ta' pajjiżna illum u fil-ġejjieni fil-waqt li tkompletati lill-familji f'pajjiżna kwalità ta' ħajja aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.